Minkejja l-kritika unanima li mġiba r-responsabbli tiegħu, il-Prim Ministru għadu jebbes rasu u għadu ma ammettiex li żbalja meta neħħa lil Kenneth Grech minn fuq il-COVID Response Team. Il-parir ta' Kenneth Grech żgur li kien jirrifletti il-pożizzjoni tat-tim kollu u għalhekk l-azzjoni tal-Prim Ministru hija waħda mill-aktar irresponsabbli. F'nofs pandemija, il-Prim Ministru ma jiddejjaq xejn jitlef riżors tant importanti f'mument daqstant sensittiv. L-aqwa li ħadd ma jmerieħ fin-narrattiva tiegħu li f'pajjiżna kollox huwa business as usual. F'mument daqshekk sensittiv, il-Prim Ministru lest li jiffaċċja azzjoni industrijali mit-tobba. L-aqwa li jibqa' jwebbes rasu u ma jħallix li l-professjonisti jagħtu il-parir. Bl-aġir irresponsabbli tiegħu, il-Prim Ministru qed jipperikola s-saħħa pubblika. Lest li jinjora l-parir professjonali li kellu minn tim ta' esperti u hekk ukoll jipperikola s-saħħet l-istudenti, l-allima, l-istaff li jaħdmu fl-iskejjel u l-ġenituri. Qiegħed jgħidlek jekk inti ġenitur tindaħalx għax hu biss jaf, jekk inti alliem tindaħalx għax hu biss jaf, jekk inti infermier tindaħalx għalaq ħalqek għax hu biss jaf. Issa anke jekk int konsulent mediku qed jgħidlek int tindaħalx għax hu biss jaf. Mill-aktar fis il-Prim Ministru għandu jdawwar id-deċiżjoni tiegħu u jpoġġi lil Kenneth Grech lura fuq il-COVID Response Team. Għal darb'oħra nappella lill-Prim Ministru li fuq kwistjonijiet ta' saħħa pubblika għandu jħalli lill-esperti jiddeċiedu. L-eżempji tal-aħħar xhur rewna b'mod mill-aktar evidenti x'jiġri meta jimxi u jagħmel ta' rasu.